Penny, ta' xogħol ma stajtx niġu mill-bidunet tal-kem dak kien il-pjan oriġinali. Imma f'ġurnata dinamika u settur li misma tliet portafolli differenti kenna niddedikaw ftit ħin f'kull settur biex insibu bilanċ. Din tal-lum għalija tfisser ħafna hija mument illi tajjeb illi jiġi ċelebrat. Normalment meta nalqu 15 l-anniversarju jirrappreżenta l-kristall li fajnija hija xi ħaġa delikata, xi ħaġa li hija sofistikata, imma tirrappreżenta wkoll ir-reżiljenza li intom fis-silenzju dejjem urejtu b'mod kostanti tul dawn l-aħħar snin. Uħut minnkom nafkom minn xogħlijiet jew ruoli differenti illi kellna fil-modi u naf bliema impenn titħlu għall-affarijiet. U allura llum li taħt il-kappa tagħna jaqgħu laqdiet volontarja li hija tfisser ħafna illi flimkien għal din iċ-ċerimonja tal-lejla inġeddu l-kisbiet li għamiltu flimkien. Imma wkoll illi nkomplu niġġeddu għal ħafna ħafna snin oħra. Jiena il-kollega tiegħi l-Onorevoli Stephen Spiteri il-fatt il-preżenza tiegħu qiegħda hawnhekk turu wkoll l-imħabba kemm tal-Gvern kif ukoll tal-Oppożizzjoni lejn dan is-settur tant importanti il-ħidma illi bħala NGO intom tagħtu. Imma wkoll lan ewlieni illi taħdmu qid fih ta' drittijiet ukoll tal-pazjenti tagħna li xi ħaġa li importanti ħafna bħala nazzjon illi ninkomplu nippreservaw u nkomplu aħna nissapportjaw. Għaqdiet volontarji illi kollox f'pajjiżna għandna qrib l-1800 mhux xajta. U meta tarbel ftit il-ħidma, il-kontribut li qed ħallu fis-soċjetà hija xi ħaġa unika. Intom tagħmlu dan fis-silenzju wara l-ħin tax-xogħol u mill-ħin liberu tagħkom. Allura din hija xi ħaġa li an added value għal kull sija li tagħtu fil-volontarjat u dan jiena ngħidu ċerta responsabilità. Intom għażiltu li f'dawn 15-il sena ma tħarsux lejn NGO fl-opera tradizzjonali fil-lokal fuq livell nazzjonali. Imma għamiltu dik il-qabża illi mhux kull NGO kienet kapaċi tagħmel li tmorru fuq livell internazzjonali attivi fuq dak l-aspett u nħares il-qudiem illi flimkien bħala NGOs qed nħuss li naraw hekk il-kap eżekuttiv ukoll Mauro Paċ Paraskandolo li jmexxi wkoll il-Kunsil Malti tal-Volontarjat li nkomplu nkunu ta' spalla meta intom tkunu qed tirrappreżentaw lil pajjiżna fuq livell internazzjonali. U rrid insemmi wkoll illi il-fatt li intom umbrella organization għaliex tiġbru taħt il-kappa tagħkom mal-erbajn għada volontarja hija milestone minna innifisha importanti ħafna għaliex it ticks the box ta' parti mill-istrateġija nazzjonali ta' dan il-pajjiż fejn għandu x'jaqsam laqdiet volontarji f'pajjiżna l-istrateġija tal-2019-2024. Inħares il-qudiem ma nafx fejn inkunu, Stephen jiena 15-il sena oħra, imma bħala ċittadini li nkomplu nsegwu il-ħidma tagħkom li tkomplu tikbru, tkomplu tħallu l-ġid f'dan il-pajjiż. Grazie.